Halleluja! Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin il-lejla għal sezzjoni oħra għal messaġġ ieħor għal laqa oħra mal-mulej u mal-kelma qaddisa tiegħu u mal-kellima u għaddejja tal-mulej. Jennifer Farrugia li hija parti minn din il-familja hija waħda minn dawk li huma ordnati djakni wkoll isimgħu il-kelma tal-mulej li toħroġ minn fuq il-qaddejja tiegħu. Hello. Grazzi, Pastor, tal-opportunitajiet li tina biex dejjem nikbru nimmaturaw, biex nelbu l-mistħija u dik naqra biża qudiem il-poplu tal-mulej. Imma nirringrazzja l-missier ukoll ta' din l-opportunità wkoll biex naqsam xi ħaġa pura, il-kelma tiegħu hija pura. Il-kelma tiegħu hija sagra, il-kelma tiegħu bidlitilna ħajjitna kompletament u hija bħal meta qed timmaġinak għandek ikla lesta u qed taqsamha ma' dawk li tħobb. Hekk narana familja u nara li dak li qed ngħidu, dak li qed naqsmu flimkien qed naqsmu il-ħobsna Ġesu ma' xulxin biex inkomplu nikbru u nimmanifestaw il-karattru ta' Kristu fina. Għalhekk nirringrazzjak missier ta' dan il-ħin mulej, ta' din is-sija li għandna flimkien missier, nirringrazzjak ta' dan il-messaġġ li inti poġġejt f'qalbi mulej, nitlob li kull kelma li toħroġ missier qadis tkun ċara mulej, speċjalment bil-Malti għax taf inti mulej li jiena l-iktar inħobb inkellmek b'Ingliż, imma dal-messaġġ rid ngħaddih bil-Malti u bil-grazzja tiegħek ngħaddih ċar mulej. Mulej nirringrazzjak għal dawk il-qlub, mulej maqsuma li ħajkunu msewwija missier qaddis. Nirringrazzjak missier għal dawk li huma mfixkla jew m'għandhomx clarity f'ħajjithom, ħajkollhom clarity f'ħajjithom missier qaddis. U nirringrazzjak ta' dak li se tagħmel permezz tal-kelma tiegħek mulej. Nistiednu lilek Spiritu Santu, inti li inti l-għallim tagħna mulej ġib ir-revelazzjonijiet u tina l-erf kuljum biex anke nersqu eqreb lejk mulej. Grazzi missier. Mela, aħwa, il-titlu ta' dan il-messaġġ huwa X'fidwa din. Dan il-weekend kont qed nara film u forsi rajtuh jismu Unmasking, insejt x'ismu, Unmasking xi ħaġa, ma insomma l-ewwel parti tal-film kien Kristjan. Jgħidlek mhux vendetta imma fidwa b'Ingliż not vindication or revenge, but redemption. U kien film vera sabiħ. Ngħidulkom, nibat fiċċeċ ismu eżatt il-film għax insejt palissa, ma naf li xi ħaġa unmasking u kien storja vera sabiħa ta' redemption. U jiena vera nieħu pjaċir għax qatt ma taf kemm qatt ma taf biżżejjed fuq il-fidwa u fuq dak il-prezz li ħallas għalina Ġesu, l-istorja li wettaq u qed titwettaq fil-ħajja tagħna kuljum, waqt li aħna żilnieh fil-ħajja tagħna, aħna qegħdin kuljum nesperjenzaw din is-salvazzjoni tant kbira fil-ħajja tagħna personali u anke bħala ħaġa waħda knisja kbira sħiħa fi Kristu. Irridkom tmorru fl-ewwel Pietru għax l-iktar li ħanaqsmu il-kelma minn hemmhekk mill-ewwel Pietru. X'salvazzjoni tant kbira. Hija tant kontinwa fil-ħajja tagħna din is-salvazzjoni. Il-moment li aħna ċċettajna l-Ġesu u ċedejna ħajjitna leh, aħna ċċettajna u ta' is-salvazzjoni ta' lilu nnifsu u tagħna pakkett miegħu. Xi ħaġa li tirritani ftit li nara pereżempju ċertu Kristjani jibdew iħossuhom blocked. Ikunu salvati imma jħossu li l-istess mod li kienu fir-reliġjon qabel jemmnu li Ġesu huwa s-Salvatur u jeħlu hemm, jifqu hemm, jinsew li s-salvazzjoni hija xi ħaġa ħajja u li hija kontinwa u li hija mument taħdem fil-ħajja tagħna, diment li aħna qegħdin nikkooperaw mal-Ispirtu t'Alla fil-ħajja tagħna. Sewwa. Il-fidwa. Il-kelma fidwa hija b'Ingliż ransom. Ġejna mixtrija u ġejna meħuda lura għand Alla l-missier. Mela x'kien il-passat tagħna?
il-passat tagħna kien li aħna ma konniex fidejn Alla l-Missier, konna fidejn ix-xitan, mhux hekk? Imma Alla ħallas prezz soli. Alla ried li jara jerġa' lil dawk li huwa għażel mill-bidu tal-bidwijiet minn ġufomna li jġibna lura għandu fi ħdanu, f'relazzjoni intima, f'relazzjoni qaddisa, perfetta. Bħalma ġieli tkellimna m'hawn l-ebda relazzjoni perfetta la fiż-żwieġ, la fi ħbiberiji, m'hawn xejn perfett, imma mal-mulej jista' jkollok relazzjoni perfetta. Tista' tirċievi dik l-imħabba li inti dejjem xtaqt perfetta minn għandu. Mal-mulej malla m'hemmx lob, jekk jgħidlek hekk. Ma jistax idawwar il-kelma tiegħu, ma jistax ibiddel l-fema tiegħu. Il-bniedem ifallik, imma Alla ma jfallik qatt. Fil-Grieg li tfisser l-istess, il-kelma salvazzjoni u fidwa tfisser l-istess ħaġa. Jiġifieri il-fidwa għedna li aħna ġejna mixtrija. Ġesu rebaħna lura, dak kollu li għamel Ġesu għamlu biex iġib lili u lilek lura għand il-Missier. Din hija l-istorja tal-kelma talla kollha, il-love story li għandna miktuba fil-Bibja tant sagra u qaddisa u hekk it-teżor tagħna li hemm l-istorja tal-fidwa bej Alla u l-bniedem. Alla storja waħda għandu miktuba minn Genesis sa Revelazzjoni li jrid il-bniedem jerġa' jiġi lura għandu f'dik ir-relazzjoni perfetta, f'armonija. Issa saqsi lilek innifsek. Inti semmejna anka ġili jkollna l-problemi fil-ħajja, jkollna ostakli. Meta ngħaddi minn żmien diffiċli, l-iktar ħaġa li tallimt illum f'ħajti immur lura fir-relazzjoni tiegħi mal-mulej. Ma jfissirx li forsi qed niżbalja x'imkien ta' jew hekk, imma ħafna drabi nsib li hemm xi ħaġa nieqsa li għadni ma qbattix mir-relazzjoni tiegħi mal-mulej. U l-mument li jiena nidħol nerġa' deep, pereżempju nagħmel żmien nidħol iktar fil-kelma, jew nidħol iktar fil-intimità, inwarrab kull xkil dak dejjem, imma nwarrab li hemm bżonn nagħmel sagrifiċċji għax biex tfittex wiċċ il-mulej u tqatta' ħin personali miegħu. It requires sagrifiċċji. Ma tistax tgħid l-mulej dejjem hemm, jiena hawn, inqatta' dak in-naqra ħin miegħu. Jiġu mumenti u staġuni fil-ħajja fejn ikollna nissagrifikaw ħafna affarijiet biex nfittxu l-wiċċu. U nassigurakom li meta nissagrifikaw dak li joġobna personali, jew dak li hu komdu għalina u nissagrifikaw biex aħna nagħmlu way ġdid biex inqattaw ħin ġdid mal-mulej, he will show up u juri verament parti oħra minn hu. Literalment qed ngħidilkom kemm u kemm naf li għad iridu nesperjenzaw ħafna iktar minnu għax nemmen li aħna qed nesperjenzaw il-Kristu ħaj, speċjalment f'dil-Knisja u anke ħafna minna personali, imma għad hemm ħafna iktar milli rridu niskopru fih. U jafna lilna personali u jafna. Imma aħna rridu nsiru nafuh iktar. Dil-ġimgħa qabel ma naqbes fl-ewwel Pietru kont qed nimmedita fuq ix-xewqat tal-qalb. Meta tgħidlek il-kelma f'Salm 37 tgħidlek id-delitta lilek innifsek fih u hu tik ix-xewqat ta' qalbek. U ħafna minna jisna nitalmuha bl-amment u ġast nieħduha easy going kif qedtilkom u niddelitta fil-mulej u jtini x-xewqat ta' qalbek. Imma jiena qed nifhem u niskopri kemm il-mulej huwa sensittiv u kemm ikun irid iżjed minna. Iżjed ħin għall-Ispirtu Santu biex ikellimna. Inkunu fejn inkunu, ninkluduh, neknoloġjaw l-Ispirtu tiegħu, neknoloġjaw li qiegħed kull fejn qegħdin biex jopera u jaħdem u jimmanifesta mingħajr limiti. Dan ħafna drabi waqafna milli nifmu kemm il-mulej jrid jaħdem u jagħmel affarijiet kbar fil-ħajja tagħna.
U jkisser anka kull blockage li jkun hemm fil-ħajja tiegħek li inti forsi qed tħossok blocked, tgħid imma jiena qed inħossni wasalt saw ma nistax inħossni nikber, nitla' iktar. Tibżax. Il-fatt li diġà qed tħossa hija bidu għalik li inti ħadd tidħol f'realm ġdid. U lil mulej ħajjejnek tidħol f'dan ir-realm ġdid u ħajjejnek x'għandek tagħmel biex tidħol iktar deep fil-kelma tiegħu. Tisma' iktar il-kelma tiegħu. Teknoloġija li l-kelma tiegħu hija vera sentenza, kelma b'kelma. Kollha kemm hi. U lilek tista' tmissek mod u l-oħtok tista' tmissa mod ieħor. Imma l-iktar li jrid il-mulej hu li jmiss il-ġewwieni personali tiegħek, one to one. Ftakruha di, il-one to one Alla joħodha personali. Allura mela inti meta inti qed tiddelitta fil-mulej, that's the way, li inti lest li ċedi kollox. Ġesu kien eżempju ċar. Tela anka l-familja tiegħu. Tela il-ħutu. Tela il-familja tiegħu u sejħilhom m'għadhomx kważi l-familja tiegħu u sejjaħ lil dawk li kienu jisimgħu l-kelma tiegħu il-familja tiegħu. Ara kemm joħodha personali u ħafna fil-kelma tiegħu qal, itlaq kollox u imxi warajja. Itlaq kollox u imxi warajja. Għalina personali tista' tfisser differenti, fis-sens jien personali l-ħajja tiegħi hija differenti minn tiegħek, imma meta inti timmedita itlaq kollox, x'jiġifieri nitlaq kollox? Itlaq il-ħsieb l-antik tiegħek. Itlaq il-limits, tibqax tillimitani qed jgħid il-mulej. Imxi bħal meta tara tifel jew tifla jisma' storja, emmina u jrid jibda javventura magħha dik l-istorja. Hekk iridna l-mulej. Imma, se nidħol fil-kelma, għax ħanibda nevanġelizza. Flok naqsam il-kelma propja li jridni naqsam. Mela, l-ewwel Pietru 2, vers 24. Mela, minnu dan is-Salvatur? Tgħidu li ma di ma nafuwiex dil-prietka, dil-kelma ma nafuwiex, jien l-istesset l-mulej, download jaħili, għatlhom ma di mhux kulħadd jafa l-istorja. Le, ta' kultant nirrealizzaw li tlifna l-intimità u tlifna l-ewwel imħabba. Għax inkunu tlaqna l-istess storja li xtratna, ħatfitna u ġabitna fil-glorja. U ninsew dak il-ġmiel tal-pakkett u minn xi xadda u minn xi xkellu jgħaddi u d-dettalji kollha żgħar. Ninsewhom x'imdaqqiet vera? Vera? Ejdu l-verità, ġieli ninsewhom, ġieli tħossok nieqxef fil-ħajja tiegħek u tgħid isni qed ngħix ħajja imma qed ninsa dak vera li għamel għalija l-mulej, qed ninsija dik l-imħabba li kelli taħraq għalih. Ġieli tiġrilna. Allura ċ-ċavetta hi bħalma tajlek f'Revelations mur fl-ewwel imħabba. Għamel l-istess li kont tagħmel fl-ewwel darba li inti ntqajt ma' Ġesu. X'kienet? Li inti stajt tifhem li Ġesu vera ħabb lilek u lili, xtrak u għamel affarijiet inkredibbli biex lilek ġabek għandu. Dik hija l-ewwel imħabba. Mela l-ewwel Pietru 2 vers 24, ejja nitlu fid-dettall. Mela u tabba bidnubietna sa fuq is-salib. Immeditaw, tabba bidnubietna sa fuq is-salib. Biex aħna mmutu għad-nubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom infejqin. Mela meta nifhmu li Ġesu vera ġar id-dnub, mhux ġast il-kelma qed tgħidlek, litteralment Ġesu ġar id-dnub fuq, ġar id-dnub tad-dinja kollha. Immaġina int kif tħossok meta tkun miexi fit-triq il-ħażina, kemm tħossok imtaqqal speċjalment inti llum Kristjan, kif tħossok li inti tħossok imnikket. Ħin minnhom laqatni sister qalt li dil-ġimgħa żbaljajt, qalt li għax spiċċajt nidaj. U kienet tidher wiċċha mtaqqal mdejja għax qiegħda tipprova tara lilha nnifisha toħroġ minn dan il-vizzju, aċċettat il-Ġesu f'ħajjitha reġgħet tieni darba, reġgħet irrikonċiljat, imma qed tħossha bitqila għax għadha qed taqaf dal-iżbal. Ħassitha mtaqla, għajnejha kienu jidhru, wiċċha kien jidher imtaqqal, għadni stipo qiegħda għadni nidnebek. Ħassitha mtaqla b'dak id-dnub. Immaġinaw Ġesu
minn xiex kellu jgħaddi biex iġor id-dnub tagħha, tiegħi, tiegħek u tad-dinja tal-umanità kollha. Ġesu li qatt ma daq id-dnub kellu jġor id-dnub tad-dinja kollha. Immaġinaw x'ħass. Daqshekk qed nitlu fil-font issa fil-kelma, qed kull ma qbadna vers, imma qegħdin nitlu fil-font. Ħanħossu ftit dak milli daq Ġesu għalina. Wara li nesperjenzaw verament dak li għadda minnu l-mulej, dik is-sija tal-mewt, dik is-sija li hija tiġor id-dnub fuqu. Tista' inti tibqa' ħajtek l-istess? Tista' tibqa' tarah id-dnub li huwa ma jimpurtax? Tista' tarah hekk xi ħaġa ta' kuljum iktar f'ħajtek? Jew l-iktar ħaġa issa li trid tagħmel f'ħajtek hi li inti telbu dnub għal Ġesu għax tant tħobbu fil-ħajja tiegħek, tant qed taraf minn xi xadda lik. U ħassir tobodu daqskemm badu Alla. Għax tant badu Alla l-missier li kellu jdawwar wiċċu minn fuq ibnu Ġesu Kristu. Għax ma felaħx, ma setax iħares u jibqa' ħaġa waħda at that time ma ibnu għax id-dnub kien fuqu. Issa llum inti u jien li aħna wliedu. U wliedu bil-prezz li ħallas u biss. Nistgħu nibqgħu nilagħbu ma' dnub aħwa. Nistgħu nibqgħu naċċettawh mhux biss fina ta' issa bħalma qal passer dak li qed naraw jeqleb din id-dinja ta' taħt, qed jeqleb id-dinja u jkerraħ din id-dinja dnub. Nistgħu nibqgħu inħalluh għaddej meta naraw Ġesu tagħna minn xi xadda. Ħankomplu morru fil-font. Ara ma ħadd ma jiġi kundannat, għax għadna rridu nitlu sewwa fil-kelma u ħadd ma joħroġ ikkundannat minn hawn ġew. Jiġifieri min jgħid forsi jistragilja ma' dnub aħwa join the club, għax aħna kollha suġġett li niżbaljaw naqgħu, però il-messaġġ tal-lum irridu nifhmu l-fidwa, irridu nifhmu li aħna iktar minn kapaċi noħorġu mill-ħajja ta' dnub. Iktar kapaċi li nirbħu nelbu kull dnub, mhux tagħna biss tad-dinja. Għax Ġesu qalilna jiena qelibt id-dinja u aħna qegħdin fih u fina. Mela mhux aħna biss personali issa irridu morru ultra li niġġieldu dan id-dnub għax Ġesu diġà rebaħlu u aħna ħanirbħulu. Mela, issa, morru l-ewwel Pietru bqgħu hemm, chapter 3, verse 18. Is-substituzzjoni. Is-substituzzjoni hija meta nafu Ġesu ħa tagħna u aħna ħadna tiegħu. U ħa in-natura mid-imba tagħna u aħna ħadna n-natura midluka qaddisa perfetta bla dnub bla tebba tiegħu. Sewwa? Mela l-ewwel Pietru 3:18. Għax Kristu wkoll miet darba l dejjem minħabba dnubietna u li kien ġust miet għall-inġusti biex iressaqkom lejn Alla. Jiena l-iktar ħaġa li tolqotni f'dal-vers hija parti kollha kemm hi imma biex iressaqna lejn Alla. Kemm aħna viċin il-missier? Forsi għadna naraw il-Alla orrajt u naraw il-Ġesu bħala s-situ salvatur tagħna u tajjeb hekk għandu jkun. Imma qegħdin narfu l-imħabba vera tal-Alla tal-missier. Qegħdin nitlu fil-font u nifmu li Ġesu ġabna daqshekk orfnijiet tagħna missier bħal m'għandu missier u rrid li aħna nesperjenzaw di l-imħabba tal-missier. Jekk inti għadek ma wasalx, forsi għadek qed tara l-Ġesu biss fil-ħajja tiegħek u għadek kien hemm sister oħra qalt li dil-ġimgħa qalt li għadni ma nistax tant nifhimha li il-missier tas-seba' iħobbni daqshekk għax batejt għax missier naturali ma kienx hemm għalija. Allura nħossha diffiċli li nifhem kemm iħobbni Alla l-missier. Sa Ġesu nasal imma l-missier għalnet li għattila tibżax ħatasal għax Ġesu qiegħed hemm l-Ispirtu Santu lem ħajmexxik biex inti taraf l-imħabba tal-missier. Dak
il-bidu u dak huwa tmiem tal-ħajja tagħna. That's the only reason aħna li aħna salvati. Li nifmu l-imħabba tal-missier. U nixtieq nonora l-pastor tiegħi hawnhekk bħalissa u l-pastor Marjella għax daqskemm nara l-imħabba tal-missier fikom li tirriflettu fuq din il-Knisja, issa imma mhux waħda li dort il-knejjes, imma nitkellem ma' ħafna nies Kristjani, nirrealizza litteralment kemm aħna privileġġjati ta' għax l-imħabba tal-missier hawnhekk kontinwament tolqot lem f'ximkien fil-ħajja tiegħek qed tolqtok. U għandek eżempju ċar da bħal meta tfal qed jikbru f'familja naturali, u missier, u li qegħdin jikbru f'pożizzjoni healthy. Allura l-imħabba tal-missier u l-imħabba tal-om miexja hekk nieżla fihom awtomatika mingħajr sforz ta' xejn għax hija naturali, hija kif suppost. U f'dil Knisja, grazzi mulej, l-imħabba tal-missier u l-ordni li hawn f'din il-Knisja hija l-ordni tal-missier, l-ordni tas-sema, l-ordni tal-Alla kif ġaba u kif Ġesur irid li wassalna u għand il-missier qiegħda f'din l-ordni hija f'din il-Knisja ħwa. Tieħdu wix for granted. Tieħdu wix for granted għax ħajjiġu momenti fil-ħajja tagħkom fejn ħatiġu shaken, imma ftakru li kollox jista' jiġi shaken fid-dinja, imma be rooted, irrutjaw fil-familja fej poġġikom Alla l-missier. That's it. Memx ma xiex tipprova tifhem, be rooted. That's all there is to it. Mela, dikki li Alla iridna nifmu di l-imħabba tal-missier. Jiena nirringrazzja l-Alla fin-natural tiegħi ukoll kelli missieri close miegħu. Tlajt ġo familja grazzi mulej, iktar kont close ma' missieri milli mommi, nonorom, it-tnejn, forsi qed jarawna hawnhekk, imma missieri kelli ċertu żelu iktar għalih, kont iktar close ta' missieri, kont nitkellem faċilment iktar milli mommi. Missieri kien qisu l-ħabib tiegħi, u għadnek sal-lum. Saftitilu konna msifrin fl-imkien u vera nonora l-missier tas-sema għax tlabtu għetlu kemm nixtieq ingawdi l-missieri għax missier ir-raġel tiegħi miet milux u rajt kemm u għadda minnu ġieħ, għax ma tantx kien qed igawdih, u qed jiena ma rridx nara din f'ħajti, irid ingawdi l-missieri sakemm għadni fuq din l-art. U niddikjara f'isem Ġesu Kristu li jien ingawdi l-missieri ta' din l-art u jibda jgawdi l-missier tas-sema minn fuq din l-art. Insomma, mela, issa in-natura tal-fidwa tal-mewt ta' Ġesu. Ejja morru l-ewwel Pietru 1 minn 18 sa 19. Kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja tagħkom firha li ħadtu mingħand missirijietkom. Jiġifieri il-passat tagħkom. Mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma jil-fidda jew id-deb din is-salvazzjoni kbira mhix se tintemm, imma bid-demm mażiż ta' Kristu li kien bħala l-ħaruf bla għajb u bla teba. Kemm ma nistgħux nieħdu for granted din is-salvazzjoni? Hija pakkett, hija xi ħaġa kontinwa bħal mettilkom fil-bidu. Li kull filgħodu malli nqumu rridu ngħidu what's next illum u lej? Xi jmiss illum u lej? X'inhu l-pakkett tal-lum fis-salvazzjoni li inti xtrajt għalija? Xi jmiss? X'ħan esperjenza fik? Inti xi trid minn għandi? X'se nagħmlu llum u lej? X'ħan nagħmlu missier? Dik il-missier nemmen li jrid li aħna ngħixu hekk. Sempliċi, komdi miegħu, umli, innoċenti miegħu, sinċira miegħu u dejjem nollu d-dem ta' Kristu. Għax aħna bis-saħħa tagħna anke jekk qegħdin niżbaljaw, il-missier mhux ħajqgħod jagħti każ għax inti qed tiżbalja mela mhux ħanagħmel xejn miegħek illum. Le, anzi waqt li qiegħed javventura miegħek, forsi jiġbidlek naqgħu id-nejk u jgħidlek ara ħanejdlek hawnhekk qed tiżbalja, irranġa, mur f'dak il-vers, mur f'dak iċ-chapter u rranġaħħa dis-sitwazzjoni, jien qiegħed ngħinek, that's it. Dik hija relazzjoni sempliċi mal-mulej. Il-mulej ma jkundannani, ma jtinix kundanna. Itina ħelsin u l-ħelsin tiegħu huwa flowing il-ħin kollu minn fuq it-tron tiegħu, kontinwu. Il-ħniena kontinwa l-ħin kollu. Il-moment li niggranfaw ma daw il-veritajiet aħwa u mad-dem ta' Ġesu li il-ħin kollu qiegħed hemm jaħsilna u jinnaddafna u jippurifikana kontinwa.
nifmu li m'għandniex għalfejn neħlu, niġu blokkjati. M'hemm xejn. Dak kollu li għamel Ġesu huwa kbir, kbir pakkett, salvazzjoni kbira. Hija reali, hija ħajja il-ħin kollu. M'hemmx mument li l-mulej jiġħdek, jgħid inti għalissa mhux mhijiex vera dak ix-xitan. Huma gideb tal-għadu. Int li llum tħossok ikkundannat jew tħossok imtaqqal għax forsi żbaljajt u bqajt tiżbalja u bqajt tiżbalja, ftakar ħaġa waħda, ħanidħol iktar fil-font. Dak li qed jipprova jikkondannani fih l-għadu jien ħanpattilu billi mmur iktar deep fil-kelma u nersa iktar qrib tal-missier. Waħda mir-revelazzjonijiet issa tal-ismijiet tal-mulej. Nafu li huwa Salvatur. Jiena nħobb ngħidlu my hero. Naħseb hemm xi translation fil-Bibja semmija. He's our hero. He came to save us. He came to save us from ourselves, minn nfusna. Ġi salvana mid-dnub tan-nisel, ġi salvana mid-dnub tal-ġenerazzjonijiet ta' qabilna. Ġi jifdina mill-ġenerazzjonijiet tal-familji, l-iżbalji li għamlu ta' qabilna l-familji tagħna. Il-moment li aħna rsaqna lejn Ġesu u għednilu iwa mhux iżjed ma tgħix int fija. X'ġara? Issa, orrajt hemm battalja. Għax fir-realm spiritwali jridu nitbattaljaw. Imma rebaħ, diġà. Aħna nirbħu għax hu rebaħ. U dak kollu li ġara lil-omma kull missierek il-ħutek in-nanna u n-nannu mhux ħajġri lilek. Taċċettax. Tidħolx f'dik il-familjarità żejda mal-familjari tiegħek li tibda taqbel ma dak li qed jgħidu f'ħajtek. Għodu attenti, għax aħna u Malta pajjiż żgħir. U aħna nħobbu nkunu mal-familja u hija xi ħaġa sabiħa. Imma għodu attenti mill-konverzazzjonijiet. Speċjalment jekk għadhom mhumiex salvati, għax xi kelma jew lem jew law tista' taffettwak ħażin u mbagħad tibda tgħid jien għalfejn jiġrilek, jien għalfejn jiġrilek. Ara kemm irridu nkunu alert u rridu nkunu kontinwament jekk se nkunu mal-familja ħankunu hemm mal-missjoni. Jew biex inxandru, jew biex inħobbuhom u nurruhom l-imħabba u r-rispett, imma noqogħdu attenti wkoll. Huwa r-raj tagħna, huwa l-kaptan, il-master tagħna, u huwa l-ħabib. Dis-sena hekk l-iktar revelazzjoni li kelli mingħand il-missier u naħseb anke iktar kultant teqleb daqqa l-missier daqqa Ġesu, daqqa l-missier daqqa Ġesu. Dis-sena personali tiegħi kienet kemm rajt ħabib f'Ġesu. Dejjem kelli nħoss ħbiberija ma' Ġesu, imma dis-sena l-iktar li rajt. Ħbiberija intima u kif qedtilkom perfetta bla limits miegħu. U stajt nifhem li minn din revelazzjoni li rċevejt ta' ħbiberija mal-mulej beda joħodni friends differenti. Li kieku naħseb li kont kważi moħħi kien jgħid iktar kieku batti revelazzjoni talla il-glorja, nifhem li issa ħanasal f'daw ir-relmijiet, imma iktar kienet fis-sempliċità fil-biberija ma' Ġesu li ħadni friends differenti. Ħanaqsam ftit testimonianzi, issa nkompli fil-kelma. Għax milux ġimgħa ilu kont l-Italja u ma rridx imur. Min jedd, literalment ma rridx immur. Vera għamilt minn kollox biex ma mmurx. U kull skuża bdejt insib li di żgur mhix mill-mulej. Imma spiċċajt ċedejt għax ridt il-paċi, ma rridx iktar argumenti, ma rridx iktar hekk qed ħanċedi sa whatever naraw. Il-moment li ċedejt, ftit diġej aktar paċi f'qalbi u bdejt nirrealizza li Ġesu qed jiċċellenġjani kelli challenge. Għax jien l-Italja ma nafx nitkellem bit-Taljan. U jien qed jekk semmur ħansifer f'pajjiż jew ħammur biex nevanġelizza u biex għassaltna, ma rrid nagħmel xejn iktar, ma rridx inqatta' ħin naħli l-ħin meta set nesperjenza dil-glorja tal-mulej x'ipportani minn ħafna affarijiet ta' did-dinja, fimt ma jinteressanix iktar. U jien bdejt naraħħa li l-emris għad is-safra mal-mulej f'dib dawn bdejt inħossu jgħidli don't limit me. U ftit, wasalt l-Italja u jiena ħatrux ma ta' kodba tal-weda ta' Ġesu Kristu bit-Taljan qed talmen u nqassam ktieb. Qed tista' naraw, però kont qed inħossu l-mulej, il-ħabib jgħidli issa tara.
U allura kont qed niġi expectant u bdejt niġi hekk eċċitat x'ħajjagħmel mulej. U wasalt l-Italja, twarrabt ħafna waħdi, kelli ċans. U bdejt indur ġo postijiet ġo l-Italja u xi ħaġa li ma kontx naf kien post perikoluż, mafja. U jiena ma kontx naf. Ma studjajt xejn fuq il-pajjiż, li bdejt nara l-muntanji kemm huma sbieħ, bdejt nara l-ħwienet u qed wow sabiħ naqbad il-ħajja tiegħi ta' Malta u nagħmel hawn l-Italja. Kif nagħmel is-sold jekk Malta mmur nimxi ġol-widin ħammur nimxi fil-muntanji u mbagħad ninżel u nara ma min nintaqa'. Hekk nagħmel Malta u nagħmel l-istess hemmhekk l-Italja. U tlajt muntanja u l-moment li tlajt il-muntanja mhux kollha ma flaħtx ftit. Imma l-menu tlajt fil-għoli u bdejt nara l-pajjiż naqra fejn kont taħti. U bdejt nisma' l-ispirtu jgħidli issa li wasaltaw, dan huwa l-assignment. Ibda profetizza fuq il-pajjiż. Profetizza fuq dan il-pajjiż. U bdejt nipprofetizza fuq dan il-pajjiż bħalma nipprofetizzaw fuq Malta. Ftit sentenzi u ħassejt nilesta u l-mulejtlu daqshekk l-assignment daku. Ekk, ħassejt that's it. Ara kemmu sempliċi. Inżilt, u nżilt ġol pjazza miexja l-hemm u law u nintaqa' man-nies u bdiet tiġini kirba. Li rrid nevanġelizza ma bdejt ngħid ma nafx titkellem bit-Taljan mulej imma bdiet titla' li dil-kirba kbira. Bdejt inħoss nar fija li jrid joħroġ. U bdejt inħoss ninqa' frustrata li ma nistax nitkellem bit-Taljan, imma bdejt inħoss imħabba kbira tittoħroġ għal daw in-nies għax bdejt narhom nies sempliċi, iktar anzjani li bdejt nara. U bdejt narhom miexinek, kwieti fil-kwiet, kien vera moment tal-evanġelismu. U għed ħannaqbad bil-ktieb. U kien hemm wieħed għatlu il-weda ta' Ġesu, il-promessa ta' Ġesu, u tintijulu. U nibda minn hemm, u tijulu jibqa' jħares lejja. U jiena ħares lejja x'għanejlu. U b'Ingliż, ngħidlu taf titkellem b'Ingliż, you know English? No, ma jafux. U bdejt kelma minn hemm. Tiġini bit-Taljan, u mbagħad tiġini kelma oħra, u bdejt ngħidlu Ġesu għama, u bdejt nagħmel, u nibdielu hekk. Si, daw jagħmel. U mbagħad tiġini kelma oħra ma nafx minn fejn ġejja dil-kelma, u mbagħad bdejt ngħidlu You are understanding me? Si. Bdejt ngħid il-law qed nitkellem bit-Taljan jien, qed nevanġelizza bit-Taljan. U ftakart f'xi aħwa li ġieli ġew jitkellmu hawn li l-mulej tagħhom lingwa sopranaturali u qiegħda fatti wkoll li bdew jitkellmu lingwi differenti u iktar ma bdejt nemmen u anke bdejt nara n-nies jibku waqt li qed inkellimhom, bdejt ngħid mela qed jirċievu qed jifhmuni x'qed ngħid. Qed wow, qed kemmu kbir il-mulej. Amazing. U bdejt inħossni iktar konfidenti, bdejt ngħid mela li qed itini issa jekkux qedtilhom żgur li mhux Taljan perfett. Imma una handikappat u dew jitku, għettilom imma qed tifmuni. Safra, tant anka testimonjanza rnexxilinati bil-mod tiegħi għax mbagħad ridet toħroġ it-testimonjanza bit-Talja, rid ngħidha bit-Taljan. U kien hemm waħda bdiet tismani ġoħan u tibki. Tajta l-weda ta' Ġesu Kristu bit-Taljan nerġajt mort it-tieni darba u tajta kelma ta' profezija u wkoll irċevita u mbagħad translejnjajnija biex tiġi eżatta dik, għax dik ritta tiġi eżatta għax kienet kelma l-personali għalija. Insomma, dik kienet il-missjoni. Mbagħad xi ħaġa kbira li ġrat li xin kont hemmhekk tal-għaġeb. Qabel ma sifirt, il-mulej beda jgħid li ridek taqra skritturi fuq il-biża, fear not. U nafu li hemm 365 scriptures fil-Bibja, waħda l-kuljum kontra l-biża. U jiena ħatta personali, il-mulej qedlu mela nibża. Qedlu jien mhux nibża nsifer, qedlu issa għaddiet dik għax l-aħħar esperjenza tal-ajruplan li kelli ma kienx sabiħ, qedlu mhux nibża. Qedlu ma ħanobdik u bdejt naqra l-iskritturi fuq biża. U għaddiet, ġifieri mbagħad wasalt u wasal it-tielet jum ta' din il-missjoni. U kien il-ħadd u l-ħwienet hemmhekk jagħlqu kompletament u toroq vojta baħ. U nies li kont magħhom Maltin fil-hotel kienu ħajmorru tournament u jiena ddeċidejt li ma rridx immur u qed issa mur nieħu kafè waħdi u nerġa' mmur nevanġelizza x'bdejt nieħu pjaċir u nara l-qawwa tal-Alla hekk, bdejt nkun rid nara iktar. U l-mument li qisni wasalt hemm fil-pjazza u qed nara l-ħadd, qed laħaqsaw minn fejn ixxi kafè. Tħalt f'parti hekk ġo daħla żgħira u kien hemm coffee machine. U tħalt ħanixxi kafè minn hemm, għax tal-hotel ma kienx tajjeb. U kif tħalt nixxi kafè, inħoss preżenza warajja. U ħassejta
qabel ma dawwart wiċċi ħassejt preżenza ħażina. U kienu ġiex irġiel kbar, kienu ta' kulur iswed, u kienu irġiel kbar, u blukjaw l-way tiegħi biex ma nistax noħroġ. Għax dik kienet daħla żgħira, maġinaw fejn jagħmlu l-machines hekk u tagħlaq. U kellhom ċans jibblukjawni hemm. U ndunajt li kien hemm strateġija tax-xitan li prova jagħmel xi ħaġa u xi ħaġa li staġibt li ma ħassejt l-ebda biża. Xejn. Issa jien meta kont żgħira min jafni kelli abbuż sesswali, naf kemm kera, imma l-mument li ndunajt x'inhu l-iskop tal-għadu ma ħassejt xejn biża, xejn. Kif dawwart wiċċi u wieħed minnhom qabad jitkellem bit-Taljan beda jkellimni, qalli għandek coins? Għatlu English speak please, għax indunajt li daw mhux Taljani, daw ikunu Niġerjani. Għax kont ukoll kellimt waħda Niġerjana mara u ndunajt li jkunu familjari hemmhekk. U għatlu English please, u sadattant qed noħroġ bil-kafe, u għalli, you have coins? Għatlu, yes, I have coins, thank you. U bat il-kafe, relaxed, ħandur, u kienu għat jiblukjaw l-way. U f'daqqa waħda ġietni vision. Ta' program ta' Sidrot Supernatural nħobb naraħ ħafna. U dan ili rajtu, kien hemm mara kienet ġo karozza, u din il-mara kien ħajrejpja ħaraġel, daħal ġo l-karozza tagħha, llukja l-karozza u kien ħajrejpja. U di l-għamlet l-istess ma beżeċ, tellet il-bibja u d-diemu qabdet evangelizzalu. U ġi fix-xej, ġi Jisu Ġurdin, da ta' Sidrot. U ftakart, daqqa waħda ġitni flashback hekk ta' dal-programm, all right, il-mulej jridni nevangelizza mela għal daw ukoll. U ma kellix bibja, kelli l-basket, dawartek, u ħriġt il-mobile, taw il-kelma. Għetlu, you know Jesus, il-dal Niġerjan, taħdeħa melek. Għas il-moment kifet Jesus għamelek. U liħor għamelek, ġu konfuz. U jien bil-kafe, u met jiblukjaw il-way, u jimmiexja. Yes, I know Jesus, għattilom. U ma tfixklu. U jiena ħriġt minn buddi, minn bejnietom, u miexja fit-triq. U jħed minnom telaq lem, jgħidlak jina l-xej, ħirnixxi li xej. U liħor baqa miexi miegħi. Da baqa inkarmat ħdejja, u jiena miexja bil-kafe u nixrob. Għalli, where are you staying? Where are you staying? Għatlu, wow, here, up here in the hotel. U kien hemm naqa miexja, u bdejt miexja. Għatlu, tell me, you know Jesus. U ħadd irruħ, għax stajt inkellmu b'Ingliż, tinsewx bit-Taljan ma stajtx nitkellem ċar kif rid. U ma da ħassejni, yes, ħanitkellem kif irrid. U għatlu, you know Jesus, għalli, no, I'm Muslim. Għatlu, because Jesus died for you too, jien, għatlu, even for the Muslims, he died. Għalli, but I believe he's a prophet. U insomma, u bdejt nxandarlu. U mbagħad ħares lej wiċċu. U għet, miskin, bdejt imħabba. ħarġet imħabba liħ darraġ. Għet miskina t-xitan grit jużaħ jinqeda biħ għal dal-iskop u wara l-mulej kif qed ħares leħ biex jiġi għandu. U għatlu, do you know that God has a plan for your life? Għatlu, you tried, u rejtu l-induna, għatlu, you tried to do something evil. Għatlu, but God has a woman for you and he has a family for you. Għatlu, but you have to come to him. Għalli, you're right, għalli. U bqajna mixin. U wiċċu mbidel. Filli rajtu monstru, għaxek rajtom ġiġ tirġiel, rajtom xjaten. U filli f'da-moment li qed inkellmu fuq il-mulej, beda jirċievi. Għalli, you're right. Baqa miexi ħdejja, u mbagħad kif dort il-kantuniera eżatt ħarġu l-Maltin li kont magħhom kienu grupp ta' 30. Għalli, these are your people, għatlu yes. Għalli. U iktar mbagħad realizza li m'għandux ċans. Għax prova jiġru warajja wara l-hotel. Għalli, give me your number, għatlu no, għatlu I am married. Għatlu, go to Jesus. Għalli, all right. U tela, u jintħalġu l-hotel. U realizzajt għal-fej il-mulej għalli jaqra l-iskritturi tal-biza, fuq biza, għax naħseb kiku fin-natural tibza. I mean, mara weħida ġo pajis perikoluż, fimt? U jien laġba morġoba dal-post. Imma naf li ħadima post tal-mulej għax xaħġa tal-ħagġeb li rajt, x'qawwa hemm fil-Vanġelu ta' jiġri x'jiġri, ara din diċċavetta, jiġri x'jiġri f'din id-dinja. Il-Vanġelu huwa risposta għal kollox. L-għadu prova jirrejpja mara. Il-Vanġelu rebħet. Il-Vanġelu ġabu fix-xejn.
U l-boldness li qed inġorru b'dal-Vanġelu f'idejna. M'għandna xejn aħna f'did-dinja, għandna l-Vanġelu, għandna kollox. Bil-Vanġelu aħna nistgħu nkissru kull madmad u nġibu the enemy to nothing, fix-xejn. Ara x-salvazzjoni, ara x-fidwa ta' tagħna l-mulej. Għalfejn aħna qed ngħixu kultant boring life. Għalfejn qed ngħixu ħajja bħalma qed tgħix id-dinja. Fid-dwejja u fl-istess rutina, meta għandna dal-ġmiel, nistgħu nesperjenzaw dal-kobor kull jum, jekk irridu. We just have to say yes. Ejja, Lord, use me. I want to go further. I want to see your kingdom rule and reign. Aħna meħlusa, aħna liberati. M'għadniex skjavi u aħna maħniex taħt skjavitura. Id-dinja hija taħt skjavitura, aħna le. Aħna nies differenti. U aħna għandna ċwievet biex noħorġu nies minn skjavitura u għandna ċwievet biex inbidlu l-iskjavitura u nġibuha renju tas-saltna fuq din l-art. Il-ġenna fuq l-art. Glorja l-mulej. Il-pjan tal-mulej kien minn dejjem. Alla ma kellux għalfejn joqgħod jagħmel second choices għal salvazzjoni u għal dan il-pjan tant kbir. Kien minn dejjem. Kien jaf, kienet jippraparaħ. Kienet jippraparaħ għalikom kollha. U s-salvazzjoni li hemm personali fil-ħajja tiegħek, ir-redemption li hemm fil-ħajja tiegħek, hija storja qed tiġi miktuba kuljum. Irid jipperfezzjona dak kollu li qed jikkonċernak, għax dak hu s-salvazzjoni u r-risposta tal-problemi tagħna. Ma jridniex ngħidu iwa, issa tgħaddi di bħall-oħrajn, le, idħol fih fil-mulej hemm soluzzjoni għalija dik, ħajtik l-erf, ħajtik strateġija, ħajtik struttura, ħajtik il-kelma, ħajtik kollox biex inti jurik kif inti għandek toħroġ minn dik l-iskjavitura, jew minn dik il-problema, jew minn dak id-dnub, jew minn dik il-marda, jew minn dik il-ħaġa li qiegħda taqlek, jew minn xogħol li xbajt taħdem fih. Hemm wej ieħor, imma trid ma tillimitax l-Alla. Trid temmen, tikkomunika, trid tisma' u trid tidħol iktar fil-font. Huwa l-waqt huwa żmien li aħna nitlu deeper. Iktar ma tidla mid-dinja, iktar aħna rridu nitlu digging kif qiegħda bil-Malti. Tħaffer ħalli ssib dak id-deb iktar. Dik li jrid il-mulej li aħna nħaffru iktar. Għax il-kelma tiegħu mhijiex qatmija hija dejjem imma hija prezzjuża, hija teżor, hija dejjem hemm xi ħaġa bħad-deb, dejjem jekk iktar ma tiħnar, iktar ħa joħroġ sabiħ. Il-kelma iktar ma ħad tidħol fiha. Ġieli personali ngħid, ġieli ma din mulej mhux diġà qrajta għalfejn nħossu jgħid li titterġa' erġa'. Mbagħad jibda joħroġ is-sugu mill-kelma. L-istudju tal-kelma xi ġmiel. X'revelazzjonijiet tal-għaġeb u tkun għaddejja anka ġieli tkun miexja fil-ħajja ta' kuljum u tibda itik revelazzjoni minn dik li tkun studjajt. Ara d-disciplina kemm importanti li aħna noqogħdu taħt id-disciplina. Kemm importanti. Għal xiex qed jifdi Alla. Minn xiex qed jifdi, minn xiex irid jifdi għad-dinja. Mhux mill-mewt eternali. Mhux l-istess ħaġa li jerġa' jġib relazzjonijiet tal-bnedmin miegħu. Ara kemm iħobb, dil-persuna li semmejtilkom kellu skop ħażin. L-imħabba li bdejt inħoss ma kienx tiegħi żgur li le. Kienet l-imħabba tal-missier beda jħares leħ bil-ħniena. Beda jifhem forsi dan hekk jaf imur isib mara u jirrejpja. Imma il-mulej beda jurih minn persuna bħali, minn xejn. Rid jurih li hemm mara jaħasra lesta lik, għandu kollox pjanata lik. Rid joħorġu minna dik il-madmat. U nitolbu għalih issa stess li dar raġel dak li sema jatwaħ u jfittex u jkollu enkontru ħaj mal-mulej. Kemm int kbir mulej. Jirristawrana b'dak li ser ilna l-għadu il-mulej ġie biex jirristawra dak kollu li ser ilna l-għadu. Teħilx fejn int, għax il-mulej qiegħed jirristawra. Anki jekk għadek m'intix qed tifhem l-istorja, qiegħed hemm
qed jaħdem. Qed jaħdem. Tinsewx il-kelma sakemm ġie Ġesu manifesta fid-dinja, ara kemm ġraw affarijiet qabel, profezziji biex qud ġie. Il-ħajja tiegħek u tiegħi l-istess, hija puzzle, hija masterpiece, qed jaħdem biċċa biċċa. Be patient. Xtajt il-kelma? Bil-paċenzja u bil-fidi aħna ħanirtu l-wedit tiegħu. Imma qed jaħdem, aħna rridu nkunu nafu li qed jaħdem. Għax meta aħna ħanifmu u naqblu miegħu li nafu li qed jaħdem fil-ħajja tagħna, hemmhekk ġejna f'agreement malla. Mela la ġejna f'agreement miegħu issa x'ħajjiġri? Jibdew jimmanifestaw l-anġli għax int ħatibda titkellem differenti. Minx ħatibqa' qalbek maqtuwa, int ħatibda titkellem minn realm li taf li jekk Alla qed jaħdem fuqha dis-sitwazzjoni, mela ħa nitkellem daqs li kieku diġà lesta. Calling what is unseen, seen. Konfidenza f'dak li aħna qed nemmnu li Alla qed jaħdem. Ixini, ma nilimitawx, whatever it is, anzi irridu naraw kbir. X'qed niddikjaraw hawnhekk? Ħajkonna skola Kristjana, mhux waħda, ħajkonna points f'Malta u għawdex. Għax jekk skejjel tal-gvern qegħdin f'points Malta u għawdex, mela aħna ħajkollna skejjel Kristjani f'points Malta u għawdex u fl-Ewropa u kullimkien f'isem Ġesu Kristu. Hallelujah. The Lord has a strategy for everything. We just have to give him our ear. Il-widna. U ma naqgħux taħt frustrazzjoni għax forsi nibdew naraw l-affarijiet mixjin bil-mod. Tibżax, il-mulej mhux maġġel. Mhuwiex maġġel. In the meantime, ħajtek u ħajti qed tagħmel id-differenza kollha. Jekk aħna qed ngħixu għalih u qegħdin nimxu id fid miegħu u qegħdin naħdmu fuq il-pjan tal-ġurnata miegħu, dak li aħna għamilna llum ħajjiswa għada. Għax hija żerrija. U z-żerrija qatt ma tinħela dak li Alla qed jgħidlek biex tiżra jekk hux finanzi, jekk hux evanġeliżmu, jekk hux x'inhi, mhux se tinħela z-żerrija. Jekk qed timxi magħha u qed tagħmilha mal-mulej b'ubbidjenza kun naf li ġejja glorja kbira warajha. Glorja kbira warajha. U qegħdin fi żmien li nemmen that it's round the corner dil-glorja li rridu naraw. We are in the times aħna qegħdin ngħixu fi żminijiet fejn il-mulej, he's just checking us out. Qiegħed jarbilna, qiegħed jarbel il-fidi tagħna, qiegħed jarbel jekk hux aħna jistax jafdana. L-ewwel irid jafdana b'dak li għandna f'idejna żgħir, ħalli mbagħad jibda jafdana b'dak li huwa f'għajnejna kbir, imma xi darba ħajjiġi żgħir ukoll, għax dejjem ħankunu rridu iktar u iktar u iktar. Dejjem irridu naraw iktar glorja. Halleluja. Kolossin 1:13 tgħidlek u ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub. Jiena din waħda mill-iktar versi li nħobb nuża meta nitlob għal dawk li huma mitlufa, niddikjarhom. And Sister Nancy, many times she taught me how to pray this. Darba konna qed nitolbu għal nies mitlufa fit-triq u talbet dir-iskrittura u jien qed wow, din nista' niddikjaraħħa fuq xi ħadd mitluf jien. U għadni niddikjaraħħa għax vera powerful. Ġieli nagħmel hekk ara ngħid il-familja tiegħi għadhom marfuħx, mela niddikjarhom l-ewwel ma ngħid xitan neħħi jdejk minn fuqhom għax dak kollu li jmiss miegħi huwa mbierek. Ma tistax tisħtu iktar f'isem Ġesu. Għandi ż-żerrija tal-mulej u għandi ż-żerrija ta' Abraham u dak kollu jrid jitbierek. U allura mbagħad ngħid joħorġu mis-saltna tad-dlam u jitlu fis-saltna tad-dawl. F'isem Ġesu bil-fors. U dik sirt niddikjaraħħa spissa anka fuq l-erwieħ ta' madwarna, anka fuq tfal li ġieli nara jaħasra minn kun ħafna ma' tfal, mhux tal-Knisja biss, imma madwar uliedi. U l-iktar ħaġa diffiċli li nħoss f'dil-ħajja meta nara tfal joperaw taħt id-dlamijiet. Vera nħossa li għax ngħid m'għandhomx tort dawn ġiet infurzata fuqhom. Mhux bħal meta inti ħadd deċiżjoni titgħix ħajja ta' dnub daw m'għandhomx tort. Narhom letteralment vittmi u nitlob ħafna lihom u ġieli bil-grazzja t'Alla wkoll jirċievu l-Vanġelu u storja oħra milux staġibt
Sejra biex nqatta ħin mal-mulej ġo bandli, għax sakemm kelli t-tifel futbol, nipprova nuża l-ħin ngħid issa nqatta ħin mal-mulej. U l-mulej dak il-ħin ma rridx li nqatta ħin personali miegħu. Kien hemm tifel mingħajr mami mititlu ommu middera xi ħaġa korruzzjoni faw Malta għax semmili minni xi storja li ġrat, ġifieri qatluha. U dat tifel 7. U l-mulej ġabu qudiemi u beda jilab il-ballun. U beda jgħid l-spirtu ilab miegħu. Ilab il-ballun miegħu jien bdejt ngħidlu mulej laqas bil-kemm nilab mat-tifel tiegħi. U ħassejt li kelli nilab miegħu. U labt miegħu bdejt ngħidlu ejja nilabu u nixxuttjalu. U dat tifel f'daqqa waħda iklingja ġie bil-qiegħda, mbagħad qedlu issa now I'm going to stop because I want to read my Bible. Għalli I can come near you, għetlu yes. U ġie ħdejja. Għalli x'qed taqra? U qed nurih mill-Bibja. Bdejt nurih xi versi li kont qed naqra. U mbagħad saqsejtu qedlu inti tafu l-Ġesu u beda jgħidli l-istorja li tilef l-ommu u jgħix maħuħ ta' 21, missieru telqu wkoll. Jgħix maħuħ ta' 21 u vera ħassejt imħabba ma nistax nesprimija li maħabba li bdejt inħoss għalih, kelli jabtit naqbdu nieħdu miegħi d-dar. Imma mbagħad bdejt nirrealizza li ħuħu jħobbu u jgħat mhux in a bad situation. Imma mbagħad beda jgħidli mbagħad saqsini qalli allura bdejt nkellmu fuq Ġesu u mill-ewwel aċċetta l-Ġesu there and then kienet vera faċli. Dat tifel kien għadda minn dak li għadda laqqas xejn orgolju ta' xejn la bitterness ma kellu xejn, just irċieva l-Ġesu. U dak il-ħin li rċieva l-Ġesu għetlu what are you feeling? Beda jimmanifesta ftit għax għalli what's going on? Beda sejjerek, beda jħozzaq u titċaqla u beda jinħeles. Kellu spirit of rejection u għannaqtu u beda jinħeles u f'daqqa waħda ġif ferħanek, f'daqqa salt, bdejt nistaġeb jien. Għax jibdejn ngħidlu fil-laħan qattaħim miegħek mulej fil-li ġib li dawn nisek. U dat tifel amazing. U badna konverzazzjoni u daqqa nilabu bil-ballun u daqqa għamilna satej kważi. U kultant jgħid li ejja naqraw nerġaw l-Bibja hekk, bħat-tfal fil-li naqraw fil-li nilabu U minnom għalli, can I pray for power? Għatlu power? Għalli yes, I want power to play better football. Għatlu yes, you can. Bat għatlu, mela let's pray for the Holy Spirit. Għatlu, that you receive the Holy Spirit. Għalli yes. U poġġejtu dejja fuq u għetlu, be filled with the Holy Spirit now in Jesus' name. Għabat, ħabeda jiftaħħalqu. Għettillaw, għet jitlob in tongues. Jienu kol dejt niskanta. Għax kamil darba nitolbu għannis, ma tara xejn. U memmek kollox, salvazzjoni, tammet fl-ispirtu. U beda jitlob in tongues. Għatlu, go on, dejt namillu, let's do it. U nitolbu in tongues, Għalli, now I want to pray over you. Għatlu, okay. Poġġej bil-qeder ġajt, poġġej deħ fuq u għet jitlob fuq in tongues. U għet nirċif ftaħtlu idejja, xedda salvat. Jitlob jagħmel li jrid. U insomma, bat morna nixxux nixorbu, rġajna morna fil-bandli u nerġaw naqraw ftit mill-Bibja kienet. U jien stess qed niskanta x'inhu jiġri, għax laqqas jien ma nafx x'inhu jiġri, ara taħsbu. Kollox waħdu. Dik il-ġimgħa tal-konferenza tal-Ispirtu Santu. Kienet dilka ġdida. Ħassejt hekk tal-aġeb. Insomma, l-estate, mbagħad kienet nistenna l-ħin ħalli noħroġ nitla'. F'daqqa waħda ġew ġiex tiħbib tiegħu fil-bandli. Allom, come. Allom, you don't know Jesus, let me tell you about Jesus. Qabbat jevangelizza lil daw il-ġiex titfal. Kollox, bum. Il-Vangelu ħareġ kollu, kompletament, bla limits u vera bla ħin. Kollox there and then. U qabbat kellem dat tfal jissu xejn mhux qed. Amen, yes, jirċievu, qabbat jitlob magħhom u jien ħassejt li lest xogħol daqshekk ma nista' nagħmel xejn iktar. Jaden jismu. Qedlu I will come see you again għax fil-viċinanza fejn jilgħab il-futbol it-tifel. Għad trid nerġa' mmur nintaqa' miegħu f'isem Ġesu. U provajt nidħol iktar fil-fond ġifieri li forsi anke nkellem il-ħuħ imma ma rridx itini iktar dettalji u qed mela dezzol. Issa jagħmel mulej. Narawx jew le ħadu l-mulej lest maħtuf u nissiġilawh fid-dem ta' Ġesu Kristu li l-ebda għadu ma jmissu in Jesus' name. Insomma, issa, x'inhi l-iktar ħaġa importanti? Issa li aħna qegħdin ngħixu għal Ġesu. Irridu nagħlqu dal-waqt. Li aħna nitqazzu.
Diki issa, il-requirements tagħna u li nħallu l-mulej qaddisna, li nħalluh inaddafna. Li l-fidwa tiegħu tkun kompluta fil-ħajja tagħna, ħalli inroddu l-frott lura leħ billi aħna inċedu kuljum għal dik il-qdusija perfetta li hu jrid fina. Mhijiex bis-saħħa tagħna, hija bil-grazzja u hija bil-qawwa tiegħu, hija imma bil-kooperazzjoni tagħna aħwa. Inti ma tistax ikollok relazzjoni ħajja ma' xi ħadd jekk inti ma tikkooperax ma' dik il-persuna. Ma tistax tilħaq lan tal-perfezzjoni ta' relazzjoni mingħajr ma inti tikkoopera, it takes two to tango, mhux hekk? Ħabna f'ħajja eċitanti, ħajja bellezza, ħajja li ħadd immarka, aħna diġà mmarkati u l-ħajja tagħna ħadd immarka din id-dinja aħwa. Aħna issa t-tempji tiegħu, m'għadniex tagħna nfusna, it-tempju talla, dak kollu li huwa aħna huwa tiegħu, dak kollu li huwa tiegħu huwa tagħna. Nerġa' ngħid m'hemmx limitu. Halleluja. M'hemmx għalfejn kompli naqra x'nixtieq nagħlaq issa x'id-disa. Imma nemmen li dak li rid intqal. Nemmen ħafna fit-testimonjanzi wkoll għax huma ħajja, huma l-istorja li qed tiġi miktuba personali tagħna. Ma nieħduhomx for granted, naqsmu ma' xulxin daw it-testimonjanzi, fl-aħħar mill-aħħar huma għodda kbira kontra l-għadu. Għalax tajlek inti permezz tad-demm ta' Ġesu Kristu, permezz tat-testimonjanza, inti telbu, inti tirbaħ. Mela iftħu ħalqkom, tkellmu ma' dawk li huma madwarkom, anke jekk hemm annimal bħalissa ħdejk tkellem miegħu. Xandar il-kreazzjoni kollha. Jekk għadek ma qbadx forsi boldness biżejjed biex titkellem ma' bniedem vera, ta' xandar il-kreazzjoni. Għax il-kreazzjoni ħadd irċievi wkoll, għax qed tistenna lilek u lili nimmanifestaw. Halleluja. Forsi inti li qiegħed hemm tarana mid-dar u qed tisma' dan il-messaġġ u qed tinduna forsi jekk inti għadek ma rafx li Ġesu huwa vera ħaj. Dawn huma testimonjanzi ta' kemm hu ħaj il-mulej. Dawn huma veritajiet, l-iskrittura hija ħajja li hi stess tpoġġina f'pożizzjoni fejn esperjenzaw din il-qawwa, fejn esperjenzaw din il-glorja u l-manifestazzjoni. Jekk inti xbajt tisma' fuq ir-reliġjon mejta u ħajtek baqgħet l-istess, dur issa stess, sejjaħ l-isem ta' Ġesu. Kelmu, tieħ qalbek, int fejn int, dawwar għajnejk fuq u għaxu qiegħed iħares lejk bħalissa. Għajnejn Ġesu qed jillukkjaw fuqek issa stess. Grazzi Missier, nitolbuk mulej Ġesu biex inti tmiss dawk il-persuni li qegħdin jarawna mulej mid-djar tagħhom mulej. Itlob din it-talba minn qalbek issa stess, għejdlu mulej irrid insir nafek. Għejdlu mulej irrid nimxi warajk. Ejja f'ħajti biddilli ħajti jaqliba ta' taħt fuq kif trid int u ma rridx immexxija iktar jien ħajti ma mexxija int. Għax minn dak li qed nisma' you are doing a good job and he can do a good job in your life. Afdaħ, ersaq leħ u ejja naqgħod hawnhekk f'din ix-xirka, f'dan il-post River of Love, hawnhekk int ħatara uċċuħ ġodda ma ħatara ħajjiet jinbidlu, jitransformaw u tifraħ għal minnu madwarek aħna nifirħu għal xulxin meta naraw il-ħajja tal-oħtna jew mid-dlam jiġu għad-dawl. Ħadd mu aħjar minn ħadd aħna kollha broken kif qal il-pastor u aħna kollha qegħdinaw biex niġu transformati, nixbħu lil Sidna Ġesu. U din hija s-salvazzjoni, din hija l-fidwa kbira li Ġesu ħallat prezz soli għalik u għalija. Ejja għandu u ma jiddispjaċikx. Nselmulkom. Grazzi mulej.